L-iskandlu u l-każ ta' korruzzjoni Gaffarena. Dikjarazzjonijiet qawwija mill-Awditur Ġenerali. L-espropjazzjoni kienet instigata minn Gaffarena iżda faċilitata mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, id-Dipartiment tal-Artijiet u d-Dipartiment tal-Estate Management. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali isostni li din l-azzjoni ta' kompliċità bħala waħda mhux korretta u li tikser il-prinċipji bażiċi ta' tmexxija tajba, trasparenza u ġustizzja. Iżda min kien determinanti biex dan id-deal skandaluż iseħħ? Jiddikjara l-Awditur Ġenerali. Il-konklużjonijiet ta' dawn in-negozjati ma' Gaffarena ma kienux ikunu possibbli mingħajr l-approvazzjoni finali tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Gaffarena, timbru sinonimu mal-Partit Laburista ta' Joseph Muscat. Gaffarena, il-gvern ta' Joseph Muscat jagħmlu miljonarju mill-lejl għan-nar f'każ skandaluż ta' espropjazzjoni ta' proprjetà. Il-każ imur lura qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Il-MEPA ma tagħtix permess lil Gaffarena jiftaħ pompa tal-petrol f'Ħalqormi wara li dan kiser ir-regolamenti tal-iżvilupp. Gaffarena jibda b'kuntatti politiċi, jiġbed l-ispak politiku, jiltaqa' mal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Mela ltaqa' miegħu qabel l-elezzjoni, anke miegħi jiltaqa' Gaffarena rrid il-permess tal-pompa legali li bena Alla jbierek u battu jixxejjer jiena. U bat kombinazzjoni jinbidel il-gvern u ħada il-permess. Ara dan, il-Prim Ministru konferma l-iltaqa' miegħu il-Gaffarena qabel l-elezzjoni. Xi ftehim sar bejn il-Prim Ministru u Gaffarena? Il-manuvri jkomplu. Gaffarena jiltaqa' wkoll ma' Joseph Muscat. Jirriżulta li dan ma batux ix-xejjer. Fil-Partit Laburista, Gaffarena għandu kuntatti kbar. Ħabib personali ta' Michael Falzon. Tant li sifru flimkien għal-kaċċa. Ma' Mar Gaffarena jivant għajt kemm segretarju parlamentari. Mhux hekk biss, kien f'negozju mal-eks-deputat Laburista Louis Buħaġar u l-perit u d-deputat Laburista Charles Buħaġar. F'Marzu 2013 jitla l-Partit Laburista fil-Gvern. Fost l-ewwel deċiżjonijiet, il-pompa tal-petrol irregolari f'Ħalqormi tingħata l-permess u Gaffarena jista' jiftaħha. Il-każ Gaffarena ma jdurx biss mal-iskandlu ta' proprjetà fit-Triq Żekka fil-Belt u n-negozju tal-pompa tal-petrol. Marco Gaffarena u l-proprjetarju ta' Chavez Place, post ta' divertiment f'Ħalqormi, post illegali li jummexxi minn Antoine Chavez Azzopardi, persuna akkużata f'każi ta' traffikar ta' droga. Il-familja Gaffarena għandha negozju mal-familja tal-eks-kummissarju tal-Pulizija Ray Zammit, kuġin tal-eks-Ministru Manuel Mallija u bniedem tal-fiduċja tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Zammit kellu jirriżenja minn kummissarju tal-Pulizija wara li kien involut fil-cover-up tal-isparatura tax-xufier tal-kuġin tiegħu Manuel Mallija. ħajtuq li ħarabli. Sparaj fuqu. X'inhu? Ħarabli, sparaj fuqu. Sparaj fuqu, fuq min sparaj. Sprutija jis. Zammit ma jitwarrabx minn Muscat, iżda jibatu kap eżekuttiv tal-Gwardjani Lokali, b'salarju ta' 60,000 euro fis-sena. Il-Prim Ministru Joseph Muscat jaħtar lil Michael Falzon segretarju parlamentari f'Kastilja u jispiċċa jieħu €250,000 mill-Bank of Valletta biex jirtira mill-bank. Gaffarena, b'saħħtu mal-Gvern Laburista, ikompli għaddej. Jibda stadju ieħor fix-xibka ta' skandli. Gaffarena jibda jidher fid-Dipartiment tal-Artijiet mal-King tal-Lenz, Clint Cherry, uffiċjal ta' Michael Falzon f'Kastilja. L-iskandlu ta' Michael Falzon. L-Awditur Ġenerali jikkonferma li minkejja diversi twissijiet bil-miktub mill-ogħla uffiċjali tad-Dipartiment tal-Artijiet, Kastilja twebbes rasa u tibqa' għaddejja bin-negozjati ma' Gaffarena. Gaffarena jixtri kwarta proprjetà fit-Triq Żekka il-Belt minant il-privat b'50,000 eluf. Fl-2014, Gaffarena joffri lill-Gvern li jbelu dan il-post. Ir-regola tal-espropjazzjoni titħaddem bil-kontra. Il-Gvern ma kellu l-ebda intenzjoni jixtrih, iżda xorta jiddeċiedi li jidħol għal dan id-deal. Kellek il-Sur Gaffarena li f'dan il-każ għamel offerta li parta tis-sem li kellu f'dik il-proprjetà ma' proprjetà oħra. L-istrateġija tkompli. Gaffarena jiffirma konvenju ma' sidien tal-post fil-Belt
biex jikseb parti oħra minn dan il-post fi Strada Zekka. Ovvjament biex jitieħu koll il-gvern. Ħadd ma jaf x'inhu l-iskop li l-gvern qed jakkwista din il-proprjetà f'isem il-pubbliku. Aktar u aktar meta l-gvern diġà kellu dritt li jibqa' juża l-proprjetà fi Strada Zekka sal-2028, 12-il sena oħra, u bi ftit flus. L-ikbar mistoqsija wara dan kollu tibqa' x'kien l-iskop pubbliku li l-gvern rrid jakkwista l-proprjetà mingħand Gaffarena? Xi gwadanja l-poplu? X'użu pubbliku għandha din il-proprjetà? Risposta? Xejn. Il-poplu mar minn taħt. Iċ-ċifri jitkellmu weħidhom. Gaffarena ingħata total ta' 3.37 miljun euro. Negozjati bejn il-gvern u Gaffarena. Il-gvern jikkumpensa lil Gaffarena bl-ewwel 822,000 euro f'artijiet u flus. Dan kien Jannar 2015. Xahar biss wara, frar 2015. Ikompli l-pjan. Gaffarena joffri lill-gvern biex jixtri parti oħra minn dan il-post. Negozjati oħra bejn il-gvern u Gaffarena. Gaffarena idaħħal aktar minn 822,000 euro. Il-każ żvelat fit-Times. L-ewwel reazzjoni ta' Michael Falzon tkun li m'hemm bżonn l-ebda investigazzjoni. Il-gvern jibda jiddefendi u jsostni li d-Dipartiment tal-Proprjetà tal-Gvern mexa skont il-liġi u kien trasparenti. Michael Falzon ikompli jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu. Każ li diġà beda jidher mitluf. Iżda jsostni li ma kienx involut fid-dil ta' Gaffarena. Il-Prim Ministru jibda jkaxkar saqajh biex jieħu passi. Tkompli tinkixef ix-xibka ta' skandli. Żvelat li Gaffarena kellu informazzjoni interna mid-Dipartiment tal-Artijiet dwar l-identifikazzjoni tal-artijiet li ried għall-użu personali tiegħu. Anke l-persuna li minn għandu Gaffarena xtara l-post fit-Triq Zekka isostni li kien hemm riħa ta' korruzzjoni. Kollox bi strateġija. L-artijiet li Gaffarena ingħata f'Ħażebbuġ jinsabu wara plott ieħor li hu ingħata f'Ħalqormi. Gaffarena jingħata wkoll art f'Baħar iċ-Ċaq. Il-persuna li ħadulu din l-art isostni li mill-Ministeru għalulu li l-art riduha bis-saħħa. Sa dan it-tant, fid-Dipartiment tal-Artijiet jibda dbabis tal-files. Dbabis li mhux biss jikkonferma l-korruzzjoni, iżda huwa xhieda li l-gvern ta' Joseph Muscat ta' ċans li jsir cover-up. L-Oppożizzjoni kif rat li l-Prim Ministru jkaxkar saqajh dwar dan il-każ talbet lill-Uffiċċju tal-Awditur Nazzjonali biex jinvestiga u l-iskandlu ikun konfermat. Jirriżulta li kien Gaffarena li joffra lill-gvern biex jixtri t-tieni sem fi proprjetà fi Triq Zekka. Qabel ma dan kien fil-fatt xtra. L-awditur jiddikjara L-standards mistennija fit-termini ta' governanza tajba kienu nieqsa. L-azzjonijiet tad-Dipartiment tal-Artijiet biex isiru dawn l-espropjazzjonijiet bla ebda konsultazzjoni jew analiżi huma inkomprensibbli. U x'minuti nżammu ta' dawn in-negozjati? X'dettalji għandu l-gvern ta' min u kif innegozja? L-Awditur Ġenerali jikkonferma. Ma nżammux records dwar kif il-gvern wasal għal ċerti deċiżjonijiet. Ma saret l-ebda analiżi dwar l-utilità tal-post li se jkun akkwistat u ebda konsiderazzjoni ta' azzjonijiet alternattivi. Iżda minkejja dan il-proċess baqa' għaddej. U għar minn hekk kien hemm dbabis fil-proċess ta' dokumentazzjoni. Jirriżulta li Gaffarena kellu l-informazzjoni kollha minn ġewwa dwar x'inhu għaddej u kien jaf minn qabel il-pubblikazzjoni tad-dikjarazzjoni tal-President li l-Gvern kellu l-intenzjoni li jakkwista l-proprjetà tiegħu. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u tal-Opinjoni li l-informazzjoni kienet konfidenzjali minħabba li kienet sensittiva u li Gaffarena kien jaf biha. Gaffarena uża din l-informazzjoni konfidenzjali biex jieħu l-aqwa dil għalih minn fuq dar il-Gvern. Minflok ikkumpensa l-istedien tal-post, il-Gvern ikkumpensa biss lil Gaffarena. Kien każ li internament ġie trattat b'urġenza għax kien hemm urġenza partikolari. Imma għaliex? L-uffiċjal ewlieni tad-Dipartiment tal-Artijiet bagħat it-talba għal valutazzjoni lil perit indipendenti fil-11 ta' Awwissu 2014.
fil-11 u 17 minuta ta' filgħodu. Jirriżulta li l-proposta ta' Gaffarena kienet approvata mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, intbatet lura mid-Dipartiment tal-Estate Management u marret għand id-Direttur tal-Artijiet qabel il-11 u 17 minuta ta' filgħodu ta' 11 ta' Awwissu 2014. Jirriżulta wkoll li l-urġenza f'dan il-każ kienet komunikata lil perit indipendenti li minnaħa tiegħu u quddiem din is-sitwazzjoni iffinalizza talba għal rapport ta' stima dakinhar stess. U l-urġenza tkompli ma' dawn effiċjenza totali. Il-minuti tad-Dipartiment tal-Estate Management datat 24 ta' Novembru 2014 kienu approvati mid-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Artijiet l-għada il-25 ta' Novembru 2014 u riferuti lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru u fl-istess ġurnata l-Uffiċċju tal-Prim Ministru japprova. L-Awditur Ġenerali jiddetermina li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru kien qed jiġi kkupjat kontinwament fil-korrespondenza. Normalment, l-espropjazzjonijiet tal-proprjetà jieħdu perjodu ta' żmien, iżda mhux fil-każ ta' Gaffarena. It-tieni espropjazzjoni kienet finalizzata f'anqas minn xarejn. Dan mhux kollox. L-Awditur Ġenerali jikkonkludi li l-proċess li sar fil-każ ta' Gaffarena ma kinux bħal dawk normali li bihom il-Gvern jakkwista l-proprjetà. Anzi l-proċess kien bil-maqlub ta' dak li normalment jagħmel il-Gvern. Id-dikjarazzjonijiet u l-konklużjonijiet tal-Awditur Ġenerali huma qawwija. L-Awditur Ġenerali jiddikjara Hemm biżżejjed evidenza li turi li l-involviment ta' Gaffarena ma kienx limitat biss fl-istadji inizjali tal-proċess u li d-Dipartiment tal-Artijiet kien qed jikkoordina ma' Gaffarena fuq it-teknikalitajiet dwar il-bdil tal-proprjetà ħafna qabel kien hemm id-dikjarazzjoni uffiċjali tal-President. L-Awditur Ġenerali jagħmel diversi riservi. Gaffarena kien ikun akkumpanjat minn uffiċjal tas-Segretarjat Parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru fil-laqat fid-Dipartiment tal-Artijiet. L-obbligu tal-Gvern u li jiddefendi l-interess nazzjonali. L-iskandlu Gaffarena sar bil-maqlub. L-Awditur Ġenerali jikkonkludi li s-Segretarjat Parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, id-Dipartiment tal-Artijiet u d-Dipartiment tal-Estate Management ma ħadmux biex jiddefendu l-interessi tal-Gvern f'espropjazzjoni li ma servit l-ebda skop pubbliku. U fl-isfond tal-iskop pubbliku għal din l-espropjazzjoni, id-Dipartiment tal-Artijiet ipprova jiġġustifika għaliex espropja l-postijiet ta' Gaffarena fi proċessi differenti u mhux f'daqqa, billi semma nuqqas ta' fondi allokati għad-Dipartiment. Iżda dan ma konvinċiex lill-Awditur Ġenerali għaliex jekk id-Dipartiment tal-Artijiet ma kellux flus biżżejjed Għaliex ħallas 3.2 miljun euro lil Gaffarena għal post bla użu. Michael Falzon iddikjara li hu ma kienx involut. L-Awditur Ġenerali jispeċifika dwar dan u jiddikjara. U ħażin ukoll li l-politiku ma jindaħalx meta jkun hemm bżonn. L-Awditur Ġenerali jikkummenta li s-Segretarju Parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru naqas li jiskrutinizza kif suppost ir-rakkomandazzjoni li tresqet qudiemu li approva tranzazzjoni mingħajr ma konsulta mad-Dipartiment tal-Artijiet u li ma staqsix l-iskop wara din l-espropjazzjoni. Kif sar il-valur tal-proprjetajiet li ddaħlu fid-dil ta' Gaffarena? L-Awditur Ġenerali jagħti spjega. 5 mis-6 proprjetajiet li nataw lil Gaffarena kellhom il-valur tagħhom imnaqqas biex bekk jibqgħu fil-parametri ta' threshold. Dan seħħ fil-proprjetajiet ta' Ħal-Qormi, is-Siġġiewi, Baħar iċ-Ċaq u Ħażebbuċ. L-Awditur Ġenerali jiddeskrivi l-azzjonijiet tal-Gvern bħala imprudenti. Gvern li tela blajta ta' governanza tajba, kontabilta u korrettezza etika. Propju dwar dawn it-tlet prinċipji, l-Awditur Ġenerali sostni li għandu riservi notevoli u jżid li meta dawn ikunu konsidrati fil-kuntest ta' dak li jirriżulta fil-kompliċità u l-manuvri, il-pożizzjoni tal-Awditur Ġenerali hija aktar imsaħħa. Kollox sar minn taħt. L-Awditur Ġenerali jikkundanna nuqqas ta' minuti ta' laqat kruċjali li saru bejn Gaffarena u l-uffiċjali tad-Dipartiment tal-Artijiet dwar il-każ. U mhux dan biss.
il-gvern mandu l-ebda records ta' kif ittieħdu deċiżjonijiet importanti. Kollox, Gaffarena daħħal 3.37 miljun euro. Bil-gvern imur minn taħt isostni l-Awditur Ġenerali. Propju minħabba l-proprjetajiet li kienu involuti kienu stmati inqas. L-Awditur Ġenerali isostni li Gaffarena ingħata vantaġġ inġust fuq sidien oħra. Il-Pulizija ma tinvestigax. Il-Kummissarju l-ġdid Michael Kassar isostni li ħalla fidejn l-Awditur Ġenerali għax m'għandux pulizija biżżejjed fit-taqsima ta' kontra l-frodi. Kien propju f'Ġunju 2013 li l-Gvern Laburista ħad deċiżjoni biex l-aħwa Daniel u Rodrik Zammit u Lit Ray Zammit ikunu trasferiti għat-taqsima kontra l-frodi. Dan 3 xhur biss wara l-elezzjoni ġenerali. Wara li kienu f'din it-taqsima, l-aħwa Zammit ma investigawx lil Gaffarena fuq l-iskandlu ta' Strada Zekka. L-ispettur Daniel Zammit ġie boarded out mill-korp tal-Pulizija fl-età ta' 35 sena. Fi żmien rekord waqt li ngħata impjieg ġdid mal-Ena Malta paga ta' 60,000 euro. Ftit wara, Rodrik Zammit kien sospiż mill-Pulizija. Instab li kontra r-regoli tal-Pulizija flimkien magħhom Daniel, Rodrik kien f'negozju ma' operatur Taljan tal-online gaming, Francesco Airo, li skont rapporti kien jislef regolarment il-Ferrari ħamra tiegħu lil Daniel Zammit. Propju meta Daniel Zammit kien għadu uffiċjal tal-Pulizija fit-taqsima kontra l-frodi. Konnessjonijiet perikolużi. U stabbilit li Francesco Airo msieħeb ma' Vincenzo Locorotondo, mafjuż Taljan imfittex mill-Pulizija Taljana u kien arrestat kif qabad il-katamaran minn Sqallija għal Malta. Airo u tfal tal-eks kummissarju Zammit bdew il-negozju tagħhom, Taiki Consultancy Limited. Flimkien waqt li l-aħwa Zammit kienu għadhom spetturi fil-Pulizija. Il-konnessjonijiet jikbru. Luigi Fabio Padovani, it-tifel tal-mafjuż Antonio Padovani, kien reġistrat fuq l-indirizz tal-kumpanija tal-ispettur Daniel Zammit. Iben l-eks kummissarju Zammit u ssieħeb fin-negozju ma' Gaffarena. Xibka gravi, gravissima. Xibka li tkompli tikkumplika ruħha. Ara kemm huma maħmuġin! Inkredibbli! Mafja waħedhom! Mafja minn Kastilja! Dak li għandna! Sar magħruf li l-ispettur Daniel Zammit kien qed jinvestiga qtil bħal-qormi. Qtil li involva propju wieħed mill-familja Gaffarena. Taħt għajnejn Daniel Zammit twaqqet id-dar li fih sar il-qtil u bekk ġew kompromessi l-provi tax-xena tad-delitt. Propju meta Daniel Zammit kien qed jinvestiga dan il-qtil bejn l-2010 u l-2014, il-familji ta' Zammit u Gaffarena ħolqu bejniethom negozju f'diversi kumpaniji. Quddiem din il-kompliċità, skandlu u korruzzjoni kollha, Joseph Muscat ma jkollux triq oħra. Ikollu jaċċetta r-riżenja tas-segretarju parlamentari tiegħu, Michael Falzon. Il-ħadd ta' wara, il-Prim Ministru Joseph Muscat ilaqqal il-partitarji propju fid-distrett ta' Michael Falzon biex il-Laburisti ituh ovazzjoni. L-istess kif taw lill-eks Ministru Manuel Mallija. U minflok Joseph Muscat jikkundanna l-aġir ta' korruzzjoni, jispiċċa jappoġġjhom u jfaħħarhom. Manuvri, kuntatti sigreti, strateġiji, laqat ma' politiċi, pulizija involuti, miljuni ta' euros. Kollha ingredjenti ta' kondotta mafjuża.